Persuni li għandhom inqas minn 45 sena huma iżjed familjari mal-użu ta' servizzi e-Gov. Dawk li għandhom aktar minn 45 sena jippreferu jużaw metodi tradizzjonali. Dan ħareġ minn studju mill-Mita bħala parti minn proġett finanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew. L-għanu biex jiżdied l-użu ta' servizzi e-Gov, filwaqt li tajn li l-Gvern jagħmel pjan li jinkoraġġixxi iżjed l-użu ta' dan is-servizz. L-istudju sar permezz ta' riċerka fost 120 persuna, kif ukoll stħarriġ li għalih wieġbu 1500 persuna. Minn dawk li ħaddu sehem fir-riċerka ħareġ kif 56% jużaw is-servizz pubbliku b'mod tradizzjonali, jiġifieri jew b'telefonata jew imorru huma stess fid-dipartiment, filwaqt li 28% biss jagħmlu użu ta' servizzi e-Gov. Bl-aktar servizzi e-Gov popolari huma l-ħlas tal-kontijiet u ħlas ta' kontravenzjonijiet. Dawk li wieġbu għar-riċerka sostnew li s-servizzi e-Gov huma aktar konvenjenti u li jnaqsu l-burokrazija. Issuġġerew li għandu jkun hemm aktar kuxjenza dwar is-servizzi offruti, iżjed linji gwida u li l-lingwa użata fis-siti tkun ċara. Dwar il-metodi tradizzjonali suġġerew li għandhom jiżdiedu s-sigħat ta' ftuħ li tittejjeb il-komunikazzjoni bejn id-dipartimenti u li jkun hemm titjib fis-servizz tal-customer care. Min-naħa l-oħra 83% li wieġbu għall-istħarriġ qalu li s-servizzi e-Gov huma faċli biex jintużaw. Fl-istħarriġ in-negozji wkoll kellhom iċ-ċans jgħidu tagħhom. Issuġġerew li ċerti siti għandhom ikunu iżjed faċli biex jintużaw, filwaqt li għandhom ikunu iżjed orjentati għan negozji. Issuġġerew ukoll li għandu jkun hemm alternattiva s-servizzi tradizzjonali biex ma jintilifx ħin. Mill-istudju ħareġ il-bżonn li tinħoloq iżjed kuxjenza dwar l-ID, kemm fost ċittadini u anke fost negozji.